Il-ħamis ta' 33 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 19, versi minn 41 sa 44. F'dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt u kif ra beda jibkija u jgħid: Mhux li għaraft imqar int ukoll f'dan il-jum x'inhu taġit għalik, imma issa dan u moħbi minn għajnejk. Għaxat jiġi żmien fuqek meta l-edewwa tiegħek idawruk b'rampa u jalquk minn kull imkien u jrossu fuqek minn kull naħa u jġarfu lilek u lill-uliedek fik u ma jħallux fik ġebla fuq oħra talli ma għraftx iż-żmien taż-żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti taf x'inhu dak li jġib il-paċi li ma tispiċċa qatt, li ġġib ferħ, sigurtà u ħbiberija ma' Alla. Il-Ministeru ta' Ġesu fuq din l-art kien iċċentrat f'Ġerusalemm, il-belt qaddisa, il-post fejn jammar Alla, fejn hemm it-tron tiegħu kif jgħidilna il-profeta Ġeremija. Il-post fejn Alla għażel għadu nur ta' ismu biex jammar fih. Il-muntanja qaddisa fejn Alla poġġa ir-re tiegħu kif insibu f'Salm numru 2. Il-kelma Ġerusalem ġejja mill-kelma Salem li tfisser paċi. It-tempju f'Ġerusalem kien ifakkar lin-nies tal-preżenza ta' Alla fosthom. Għaliex Ġesu jibki u jilmenta għal din il-belt? Alla batilhom diversi profeti u issa lill-Ibnu stess. Huma ma femux il-ġudizzju ta' Alla fil-kelma tiegħu minħabba is-supervja u n-nuqqas ta' twemmin. In-nuqqas ta' fidi f'Ġerusalem twassal għad-distruzzjoni tagħha. Permezz tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu kien se jkun hemm tempju ġdid fl-Ispiritu Santu, il-Knisja bħala arusa ta' Kristu u bħala l-poplu ta' Alla. Taraf iż-żjara ta' Alla fiż-żmien tal-lum? Meta Alla jsur lill-poplu tiegħu u jġib il-ġustizzja u l-paċi. Alla jaħdem b'mod attiv fost il-poplu tiegħu kemm biex jiġġudikah u kif ukoll biex jibdilna ħalli jsalvana mid-distruzzjoni jekk aħna nagħtu widen għat-twissija tiegħu u nwieġbu għall-grazzja tiegħu bil-fidi u bl-indiema. Alla fil-ħnina tiegħu jagħtina l-grazzja u żmien biex aħna nduru lura minn dnubietna, imma dan iż-żmien huwa issa. Jekk aħna indumu anki għal mument nistgħu niskopru li l-grazzja tiegħu għaddietna u żmien tal-grazzja spiċċa. U inti tilqa' l-grazzja li taħrab mid-dnub u timxi fit-triq ta' Alla fil-paċi u l-qudusija. Mulej Ġesu, inti żort u salvajt il-poplu tiegħek. Għamel li jien qatt ma nitlef il-grazzja ta' din iż-żjara tiegħek illum filwaqt li tmexxi lill-poplu tiegħek għal tjubija akbar u għal ħajja ta' qdusija. Għażiża Ommi Marija, itlob miegħi u għalija biex jien nħalli lill-ibnek jippurifika il-qalb u l-moħħ tiegħi ħallina nifhem it-triqat tiegħu aħjar u nfassal ħajti fuq il-ħajja tiegħu u tiegħek biex inwettaq bis-sħiħ
ir-rieda ta' Alla l-Missier. Amen.